Wara aktar minn ġimgħa u nofs ta' kampanja elettorali, il-lider tal-Labor Robert Abela reġa' għażel li ma joħroġ mill-bib prinċipali iżda ħarab mill-bib tal-ġemp biex jerġa' jevita lil ġurnalisti li jagħmlu aktar minn sija jistennew attività tispiċċa biex jistaqsuh domandi dwar diversi temi importanti. Minflok Abela ħaffef il-pass imdawwar minn ħafna membri tas-sigurtà biex jevita milli jwieġeb dwar il-passat tiegħu u għaliex għadu ma preżentax il-manifest tal-Labor. Fost pressjoni qawwija li qed tiżdied fuqu, in-nies qrib Abela sakru l-ġurnalisti wara l-ħbula u saħansitra ġabu skuża bil-post fejn kienet qed issir l-attività biex jippruvaw jipproteġu lill-lider milli jwieġeb il-mistoqsijiet li qed jagħmel il-poplu. Dan f'mossa tipika mal-paniku tal-Labor meta l-lider tiegħu ikun taħt pressjoni bħal meta sakkar lill-ġurnalisti f'Kastilja biex il-lider ikun jista' jaħrab. Jiena nsaqsih dwar is-settur. Ħa nistaqsih dwar is-settur. Indeċiża l-aħħar u għax mhux kapaċi jwieġeb, Abela diġà għadda l-aħħar 3 ijiem jaħrab mill-ġurnalisti billi jħasser l-konferenza tal-aħbarijiet li ta' kuljum kienet jindirizza mir-Rialt of Bormla. Apparti dan kollu, ftit anqas minn xahar minn meta l-poplu se jkun qed jagħżel gvern ġdid, Robert Abela qed ikun sfurzat jaqra biss dak li jikdbulu.